Il-vouchers tal-gvern saru bilan li l-ekonomija tibda tirpilja wara d li ħadet kawza tal-pandemija tal-Covid-19. Apparti il-vouchers għal-ristoranti, emmu kol 20 euro li ridu jintef u fiħwienet li kellum jgħal u jgħu naqsu l-bejħtaħħu minħabba l-virus dan biex u ma jieġu mejjuna iqumu fuq Sidin ta' dawn in negonzji li tkelmu ma' net news saħ li u ma' mux et l euro kolla għalix em pagament minimu ta' processar li qed jittihdu fuq kull voucher. Dan ikkonferma ħmana il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri. Dik hemm processing fees la mhux mill-mimkol. Il-mimkol f'dal kasu għall-klient. Ovjament biex tuża credit cards, inti għandek il fis il-processing fees, il -fees taħħa u dik il-1.5% huma il-processing fees tal-credit card. Il-perċentwali li semma l-ministru u dwar 30 ċentezmu fuq kull voucher danu kalkulat li wassal għal telf ta' aktar minn 500.000 euro għal ħujnet Silvio Xkembri saħa li dawn sejmorru għant il-banek, izda meta s-sidin tal-ħwienet kuntat jaw banek dawn tal-axar, saħ u li dawn il-flus sejmorru għant il-mimkoll li hija aġenzija tal-gvern u jekk u ekk se jibqaw ant il-gvern minn flok fil-bwiet tan negozji Intant, fl aħħar pakket imħabbar mill-gvern, apart il-vouchers, tħabbar l-wage supplement se jkompli sa settembru studji juru li l-ekonomija mux se tkun għada għabdet sew wara settembru o ta o u għalek staqsejna l-Ministru Xkembri jekk il-Gvern ux se jkompli bil-Wage Supplement wara isxur xhur ta' sajf. Wieħed jara kem bżon ninkomplu nmesxu il-Wage Supplement jekk ux innaqsuħi u nżomuħ l-istess, ovvijament dakollu xid dependi mis sitwazzjoni ekonomika. Kien kutajer, Net News.